Fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pompej f'Marsaxlokk se jiġi ċelebrat il-125 anniversarju mit-twaqqif ta' din il-parroċċa. Dan l-anniversarju speċjali se jiġi ċelebrat fost l-oħrajn permezz ta' kunċert tal-orgni li ġie rrestawrat riċentament permezz ta' fondi Ewropej. Fis-Santwarju l-organista Edrik Mikallef sostna li dan l-anniversarju ħabad f'data speċjali għalih, hekk kif huwa se jkun qed jagħlaq it-30 sena anniversarju mindu beda jistudja d-daq tal-orgni. Għalhekk huwa spjega kif fl-4 ta' Deċembru il-kunċert tal-orgni se jkun wieħed speċjali għalih ukoll. Jiena nixtieq li dal-kunċert iservi kemm biex jieħu pjaċir anke min jattendi għalih, kif ukoll anke biex nippromovi din il-parti tal-liturġija fil-Knisja li s-servizz tal-mużika bħala parti mill-liturġija tal-Knisja. Tajjeb li jkun hawn min jagħti dan is-servizz għax il-liturġija tal-Knisja tiġi ħafna aktar animata, ħafna aktar sabiħa permezz tas-servizz tal-orgni. Intant il-kappillan ta' Marsaxlokk Fader Luke Saguna sqal li dan l-anniversarju jirrappreżenta wkoll 125 sena ta' storja ta' din il-komunità u n-nies li jgħixu fiha. Għalhekk sqal li l-parroċċa f'dan l-anniversarju se tkun qed tiċċelebra s-servizz li tagħti l-komunità. Nixtiequ li propju nkunu ta' xhieda f'dawk il-valuri nsara mhux biss billi nagħtu lill-oħrajn imma biex anke noffru s-servizzi kollha tagħna u l-ħiliet kollha tagħna lil dawk li jistgħu jieħdu sehem minnhom. Naħseb din kapaċi tkun mod tajjeb kif niċċelebraw dan l-anniversarju tant sabiħ.